Iktar tkabbir ekonomiku, żieda fl-impjiegi, tnaqqis fid-deficit u tnaqqis fid-dejn. Dan huwa tbassir tal-Kummissjoni Ewropea dwar Malta u l-Prim Ministru tkellem dwaru f'intervista fuq One Radio. Il-Prim Ministru fisser kif jeżisti sentiment ekonomiku pożittiv u spjega kif dan huwa riżultat tal-investiment u s-suċċess kbir fuq sma bħat-turiżmu. Il-Prim Ministru fakkar kif l-Oppożizzjoni kienet qalet li mhux se jonqos id-deficit u naqas. Kienet qalet li l-ekonomija mhix se tikber u kibret aktar minn kemm kien maħsub. Fl-istess ħin qal il-Gvern qed jara li l-ġid jitqassam b'mod ġust u ma ddejqux il-kritika li qed ikun qiebes ma' min jabbuża mill-benefiċċji soċjali. Dan huwa pratikament l-ewwel gvern li għandu l-kuraġġ illi jieħu passi kontra min jabbuża u min jisraq minn dal-benefiċċji li suppost qegħdin hemmhekk għal min huwa fil-bżonn u aħna lesti neħduhom dal-passi. Fir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea saret referenza għal proġett tal-Power Station il-ġdida. Minkejja dan il-kap tal-Oppożizzjoni jibqa' jsostni li din m'hawnx bżonna. Hawn il-Prim Ministru sostna li l-Oppożizzjoni mhux biss hija negattiva u distruttiva, iżda lanqas biss għandha politika dwar il-qasam tal-enerġija. Fisser li huwa grazzi għal politika ta' dan il-Gvern li pajjiżna għandu garanzija ta' kontijiet orħos b'mod sostenibbli u arja aktar nadifa. Dwar l-investiment ta' madwar 200 miljun euro fil-qasam tas-saħħa li se jara kumpanija Amerikana tikkollabora ma' kumpanija Maltija fi proġett ambizzjuż fis-settur, il-Prim Ministru fakkar kif Malta imdorjin bi proġetti li jdumu snin twal biex isiru. B'differenza dan il-Gvern qed jirnexxielu jibda proġetti u jwettaqhom, iżda regoli bħal dawk ambjentali, regoli ta' permessi u tenders u regoli Ewropej iridu jiġu rispettati. Ir-rimarka kif jinsab eċitat ħafna dwar il-prospett li l-privat jingħaqad mal-Gvern fil-qasam tas-saħħa u deskriva dan il-proġett bħala mudell li se jirnexxi. Nemmen ħafna li s-settur privat għandu rwol xilab f'ħafna oqsma għalina. L-importanti li ma' s-settur privat f'oqsma delikati bħal huwa tas-saħħa jkun hemm il-Gvern li jara l-affarijiet jimxu kif suppost. Dwar il-każ Joe Cassar li matul il-ġimgħa li għaddiet kien fuq fom ħafna, il-Prim Ministru Joseph Muscat irrimarka fuq il-mod li biħaġixxa l-kap tal-Oppożizzjoni li fil-bidu sejjaħ il-każ invenzjoni u saħansitra aktar tard frame-up. U jien minx konvint meta l-kap tal-Oppożizzjoni, mhux qed nemmen il-kap tal-Oppożizzjoni kien jaf bis-sitwazzjoni l-ġimgħa li għaddiet. Naħseb li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jnissu kam clean għandu jgħid ċaru tont meta sar jaf din il-kwistjoni kollha. Fi kliem il-Prim Ministru, l-Oppożizzjoni spiċċat f'sitwazzjoni fejn meta jinqabad bil-fatti sar minn Busuttil jaġixxi b'mod totalment differenti minn dak li jgħid.